Fil-program ħidmietna tal-lum ser niltaqgħu mas-Sur Keith Qabab li huwa Food and Beverage Manager. L-industrija tat-turizmu hija eċċitanti ħafna għax tlaqgħek ma' ħafna affarijiet differenti, ħafna sfidi. Tlaqgħek ma' ħafna nies, kulturi, bżonnijiet u affarijietek. Kull min jaħdem fl-industrija tat-turizmu u fil-każ tiegħi fil-catering għandu ħafna sfidi u jagħmlu daxxol eċċitanti. Jiena Keith Qabab u naħdem bħala Food and Beverage Manager. Staqsejna lis-Sur Qabab x'wassal biex għażel din il-ħidma minn ħidmiet oħra. Għalkemm qed tieni l-memorja minn dejjem niftakarni interessat f'din tip fl-industrija tal-catering, niftakarni meta kont għadni żgħir. Kont inħallat illuminajiet b'xi squashes jew cordials u kont imur fuq il-ġenituri tiegħi ngħidulhom qed nagħmel il-cocktails. Naħseb dak l-ewwel kif taqbad tgħid. Passjoni jew interess fl-industrija. Ta' xi 13-il sena mbagħad missieri kien ħabar ir-restorant u hemmhekk ovvjament interessajt ħafna iktar ruħi. Kont imur wara l-ħinijiet tal-iskola u nkun għandi xi drabinka waqt il-ħinijiet tal-iskola. Kont ngħin fil-kċina fil-bidu. Bħal kwalunkwe persuna naħseb jibda f'da x-xogħol tibda biex tagħmel x-xogħlijiet li ma jidrux ħanajtek il-ħasil tal-platti, ħasil tat-tazzi u ċertu preparations. Minn hemmhekk imbagħad bdejt ngħin iktar fil-kċina f'dar-restorant. Biss però l-interess tiegħi kien dejjem iktar li mmur barra fuq kif ngħidu aħna fuq il-flor ma' n-nies. Minn hemmhekk bdejt nindu li ċertu affarijiet kienu jiġuni naturali, eżempju kif kienu jtuni menu, kif biex tissettja cutlery fuq il-mejda, ġifieri friket differenti għal korsi differenti u hekk kont iħossha tiġini naturali. Biss però l-passjoni kbira tiegħi dejjem kien il-bar għax ittik ċans li tinteraġixxi iktar ma' nies b'mod rilassat għax dak li jkun ikun qed jieħu drink. Mort naħdem ġallu kanda terba stilel, kienet għandi xi 17-il sena dak iż-żmien. Minn hemmhekk komplejt fuq il-bars, kont bdejt bħala bar waiter. Matul is-snin għamilt ħafna snin ġo dik il-lukanda, tlajt sub-bar supervisor. U minn hemmhekk bdejt nifoka nerġa' iktar fuq is-servizz fir-restorant, bħala la card service, Gerridon u daw it-tip ta' servizzi differenti fir-ristoranti daqsxejn iktar imqumati. Dejjem ġa l-istess lukanda. Wara xi snin oħra kont imxejt fuq banqueting and events. Għamilt żmien nieħu ħsieb is-sales of events ukoll. U in the meantime dejjem ħadd courses biex inkompli nżid l-arfin tiegħi fuq l-industrija. Ġifieri kont ħadd courses fuq il-bars, kont ħadd courses fuq is-service fir-restorant, events u banqueting komplejt nistudja fuqhom, speċjalment fejn jitlu tiġijiet u mbagħad jitlu ħafna iktar dettalji. U kont għamil dad grazzi għall ITS. Courses dejjem ħadhom on part-time basis għax kont diġà naħdem fl-industrija. Iżmien li kont barman kont ukoll dħalt fil-Maltese Bartenders Guild li affiljata mal-International Bartenders Association. Għadni membru sal-lum imma biex inkun onest ma tantx għandi ċans nidħol f'kompetizzjonijiet. U kollox ma kollox għeni biex nasal sa fejjat illum ħanajtek. Ġifieri l-industrija minn dejjem kienet ġa fija. U matul iż-żmien evolvejt biex imxejt sa fejjat illum. Minn dejjem xtaqt li tieħu din il-ħidma partikolari? Il-bħala kariga ta' Food and Beverage Manager bdejt naspira li għal dal-aħħar ftit snin tal-karriera. Kif fil-bidu kien joġobni ħafna l-interaction ma' n-nies qabel, ġifieri taħdem fil-bar, għamilt żmien naħdem fil-night club tal-lukanda, ġifieri tip ta' avvenimenti tal-leġer ngħidulhom hekk fejn tara n-nies b'mod iktar rilassat. Minn hemmhekk bdejt ninduna li għandi ċertu potenzjal, kien hemm ċertu nies li jemmnu fija u tawni nkoraġġjawni. Kont għamilt xi żmien għamilt esperjenza l-Italja ta' ftit xhur u pers li bdejt tikber konfidenza fija bdejt nirrealizza li nista' nasal. Kieku saqsejtni mistoqsija 5 snin ilu ngħidlek li forsi 5 snin ilu ma kontx naspira l-pożizzjoni għandi llum. Biss però kollox ma kollox wassalni fejjat illum u ma jiddispjaċinix ġifieri. Din il-ħidma tvarja minn ġurnata għal ġurnata. Kif hija ġurnata partikolari f'din il-ħidma? Eżattament hija kelma daqsxejn diffiċli f'da x-xogħol. Jinvolvi ħafna lati differenti. Ovvjament iktar ma timxi l quddiem iktar jiżdiedu r-responsabbiltajiet. Fejn kif għad qabel kien iktar leġer ġifieri l-interaction ma' n-nies, illum hija aktar responsabilta ta' koordinazzjoni, loġistika,
rostering, interviews li kollok it-team maqut, delegazzi t-delega fuq supervisors u l-outlets managers, ġifiri għandak iktar responsabiltajiet u iktar xogħol ta' wara l-kwinti ngħidulhom jien biex fl-aħħar mill-aħħar min qiegħed il-frontliners jkunu jistgħu jagħtu l-esperjenzi li n-nies li jkunu jixtiequ. Bħal kull ħidma oħra, din il-ħidma għandha l-vantaġġi tagħha. X'inhu huma dawn il-vantaġġi? Da xogħol trid tkun dedikata li ħnaħseb bħal xogħlijiet oħra biex tara l-vantaġġi. Jien għalija l-vantaġġi huma ħafna. Wassalni biex itini karriera. Intqajt ma' sinjura tiegħi f'da xogħol ukoll. Kienet taħdem ukoll fit-turiżmu. Laqani ma' ħafna nies u kulturi differenti. Sija meta kont noħseb il-banquet, tiġijiet, jiġifieri tintaqa' ma' setturi differenti ta' nies fil-ħajja. Itik knowledge kbira, jekk vera trid tkompli jifrixlek ukoll eżempju fuq lingwi differenti. Jiġifieri itik ħafna. U l-ikbar sodisfazzjoni hija meta xi ħadd jirringrazzjak imma tkun ringrazzjament onest. Jien naf xi ħadd ikun qed jippjana t-tieġ għal sentej tlieta. Ikun hemm ħafna ups and downs fil-planning tat-tieġ u tgħaddi l-ġurnata jgħidulek proset, it-tim tiegħek ħariġna ta' nies. U dik naħseb hija waħda mill-ikbar rewards iktar mill-vantaġġ. U xi żvantaġġi hemm f'din il-ħidma? Bħala żvantaġġi ma tantx nista' nħobbu xogħol, allura l-iżvantaġġi ma narrux bħala żvantaġġi jiena. Hemm min jgħidlek għax taħdem il-festi u l-ħdutu hekk jien ma tantx jaffettwani ħan kun onest. Staqsejna l-Sura Pap fejn jara lilu nnifsu 5 snin oħra. Da xogħol inħobbu, l-industrija nħobba, ġifieri narani għadni fil-linja tat-turiżmu. Nemmen li hawn Malta għad għandna fejn nevolvu, bħalissa bħalma nafu qed forsi qed nitkellmu biex nimprovjaw il-prodott iktar immorru iktar kwalità milli kwantità, ġifieri dak jagħti ċans għal min ilu fl-industrija li jkompli jimxi l-qudiem ukoll. Min naħseb li 5 snin oħra narani għadni naħdem fil-catering, ej li issi li f'dil kumpanija għal dal-aħħar sena u nofs, għaw proġett sabiħ ta' żviluppar hawnhekk fil-lukanda fejn naħdem. Dal-proġett ħajtini opportunità li li wkoll nagħti l-idea tiegħi fejn jidħlu il-bars, il-restaurants, il-banqueting halls tagħna. Jiġifieri għandi lejxi xi ħares il quddiem. Fl-aħħar nett, x'messaġġ tixtieq tgħaddi liż-żgħażagħ li jridu jidħlu għal ħidma bħal din? Diffiċli tagħti messaġġ. Dak li jkun irid jara xi jixtieq l-ewwel ħaġa fil-ħajja. Nemmen li meta tkun għadek żgħir mhux kulħadd ikun jaf xi jrid. Ngħidilhom ma jalqux bibien, jieħdu l-opportunitajiet kollha li jiġuhom u inkejk jekk isibu ċertu challenges jieħduhom bħala talima. Għax iktar ma timxi l-qudiem u speċjalment għal min qed jaspira f'ċertu karigi, iktar ma jkun għadda minn baħar imqalleb ħanajdu hekk, iktar ikollu esperjenza l-qudiem biex jiffaċċja ċertu challenges. Jiġifieri l-messaġġ u ħudu l-affarijiet b'entużjażmu, importanti ħafna, għax il-mewġ ħajnqala ħanajtek. U żommu f'moħħkom it-target jekk tagħmlu target, it-target tagħkom il-qudiem. Jiġifieri taqtawx qalbkom għax fl-aħħar mill-aħħar naħseb hija industrija sabiħa li tifrixlek ħafna opportunitajiet. Biex wieħed jaħdem bħal Sura Pap għandu bżonn jattendi għal kors fl-ITS. Tkellimna ma' Dr. Glenn Farrugia li huwa d-direttur tal-istudji fl-ITS fejn spjegalna x'għandhom ikunu l-kwalifiki li twassar għal din il-ħidma.
food and beverage service għandek bżon li kollok kwalifika minn ġewwa l-ITS fil-food and beverage service. Dr. Farrugia spjegana fiex jikkonsisti dan il-kors u fejn isir it-talim tiegħu. Apparti it-teorija li tingħata kemm Malta kif ukoll f'Għawdex fil-kampus ta' Malta ta' Ħalluqa kif ukoll fil-kampus ta' Għawdex tal-Qala. L-ITS għandha wkoll training restaurants, għandha tlieta Malta u wieħed Għawdex. It-tlieta Malta huma The Apron, The Voyage u The Runway. Tnejn minnhom iservu ta' restaurants fej jinfetħu wkoll għal pubbliku ġenerali, jiġifieri hemm real life experience li l-student iservi lill-klijenti tiegħu fil-waqt li The Apron huwa outlet li jservi għall-student bħala kantin kif ukoll għall-impjegati tal-ITS. Ir-restorant ta' Għawdex il-menħir jinfetaħ ukoll għall-pubbliku ġenerali fejn l-istudenti hemmhekk ikollhom l-opportunità wkoll li jipprattikaw minn ambitu kummerċjali wara li huma jsegwu l-lezzjonijiet ta' teorija fil-klassijiet tradizzjonali kif nafuhom aħna. Jiġifieri hemm ġiex elementi ta' dan il-programm, l-element teoretiku u l-element prattiku. Ovvjament kemm it-teorija u kemm il-prattika hija propizja għal livell li l-istudent qiegħed jattendi fih. Jiġifieri jekk l-istudent qiegħed fuq livell ta' diploma, aħna qegħdin nabbinawh ma' livell ta' supervisjoni, supervision, għal daqstant kemm it-teorija tkun ftit kemm xejn iktar fid-dettall minn tal-livell tlieta taċ-ċertifikat u l-istess għal meta student javvanza l-Higher National Diploma. Ikun hemm modules, topics differenti, teorija tal-beverage, ikun hemm mixology, kif jagħmlu kif isiru cocktails, kif isir il-kafe, l-imbit jitlu wkoll fid-dettall tal-imbit, l-ikel kif jisserva, x'tipi ta' servizz jista' jingħata, u topics simili, iżda wkoll jingħataw topics importanti fejn jikkontribwixxu għall-immudellar tal-professjonist fil-qasam tal-food and beverage service, bħal huma il-guest relations, jingħataw l-opportunità wkoll li jsegwu xi lingwi partikolari, nafu kemm fis-settur tal-ospitalità u turizmu turisti u l-vizitaturi li ġejjin minn barra l-pajjiż huma importanti, anke l-ekonomija turistika tagħna għal daqstant aħna nippruvaw nagħtu l-opportunità lill-student tagħna biex ikun exposed, ikun espost għal iktar mill-lingwa waħda biex ikun jista' jikkomunika anke ma turisti differenti. Jekk wieħed ma jkollux kwalifiki biżejjed għal dan it-taħriġ, hemm livelli oħra li jistgħu waslu għal din il-ħidma. Dan il-settur partikolari fil-Food and Beverage Service, l-ITS toffri tliet livelli partikolari f'dan il-qasam tal-Food and Beverage Service li jibda minn certificate livell 3 fil-qafas fil-Malta Qualification Framework u jibqa' tiela sa livell ta' 5 Higher National Diploma u eventualment mbagħad l-istudenti jistgħu jkomplu anke fuq livelli iktar avvanzati. Però jekk student li ħareġ mis-sekondarja m'għandux ir-rekwiżiti neċessarji u jixtieq jidħol għal dan il-kors, l-ITS tagħti l-opportunità lil dan l-istess student biex isegwi l-kors tal-Foundation, Foundation in Hospitality and Tourism. X'inhu dan il-kors? Dan il-kors huwa l-pedament għal student biex jiċċara il-ħsibijiet tiegħu u jara f'liema settur tal-industrija tal-ospitalità u turizmu jixtieq jiffoka. F'dan il-każ jekk l-istudent jixtieq jiffoka iktar fuq il-Food and Beverage Service, dan il-programm ħajdewqu ftit mill-xogħol ġewwa dan is-settur. U jekk ovvjament imur tajjeb jew l-istudenti kompli ikabbar l-interess tiegħu ikun jista' jkompli fil-qasam tan iktar avvanzati.
Jekk persuna għandha diversi kwalifiki, hemm livelli oħra li jistgħu waslu għal karigi oħra? F'dan id-dipartiment hemm tliet livelli ta' programmi li jibda minn livell ta' tlieta ta' certificate, jiġifieri livell ta' tlieta huwa certificate fil-Food and Beverage Service, jitla tarġa oħra li huwa livell 4 ta' diploma in Food and Beverage Service u livell ta' 5 Higher National Diploma in Food and Beverage Service. Il-topics li jiġu diskussi, il-modules, jew aħjar, il-modules li jiġu motija lill-student huma propizji għal livell partikolari, jiġifieri jekk inti f'livell ta' tlieta normalment aħna nabbinawh mal-operat tal-Food and Beverage Service. Jekk nitilgħu skaluna mbagħad inkunu nistgħu nabbinawh mal-supervizjoni x'isir fis-settur tal-Food and Beverage Service. Għal daqstant persuna li tagħmel id-diploma tkun tista' tilħaq wara ċertu snin jew forsi xhur ta' esperjenza supervisor fil-qasam tal-Food and Beverage Service, sew kemm f'lukanda, sew kemm f'ristorant u f'outlets oħrajn. Meta mbagħad nitilgħu fuq livell ta' Higher National Diploma, hemmhekk l-istudent ikun qiegħed jara karigi iktar maniġerjali jew ta' koordinazzjoni fil-Food and Beverage. Food and Beverage Service. Il-topics li jiġu diskussi ovvjament jekk aħna qegħdin nippreparaw lil student għal biex isir manager f'dan il-qasam, it-topics ikunu in-linja mar-responsabilità tal-istess student, jiġifieri l-student ikun qiegħed jitgħallem managerial skills, ikun qiegħed jitgħallem saħansitra l-liġi xi tgħid fej jirrigwarda catering industry. Suġġetti oħra, per eżempju, huma il-communication skills, il-guest experience, kif inti tagħti esperjenza xierqa lil klijenti tiegħek. U ovvjament is-sales, għaliex finalment biex outlet, biex restaurant, bar, hotel ikun ta' suċċess, irid ikun hemm sales adattati. Għal daqshand aħna inħarġu lill-istudenti tagħna f'dan il-qasam. Iżda wkoll inħarġuhom fis-sostenibilità tal-prodott li huma jagħtu, speċjalment fej huma jkunu f'livell avvanzati jridu jmexxu outlet, jridu jmexxu restorant, sostenibilità, l-element tas-sostenibilità hija importanti fejn. U fl-aħħar nett, għal dawk iż-żgħażagħ li ser ikunu qegħdin jispiċċaw is-sekondarja, x'parir tagħtihom għal dawk li jixtiequ jidħlu f'dan il-qasam? Studenti li huma interessati fil-Food and Beverage Service nagħtihom il-parir li jiġu ġewwa l-ITS fiżikament kemm il-darba tkun possibbli fil-waqt li jistgħu jibgħatu l-email, aħna wkoll nissidnuhom hawnhekk ħalli nkunu nistgħu nkellmuhom f'iktar dettall, nurhom il-programm, nurhom il-programm xi konsisti, nurhom fej isir it-tagħlim, sew il-klassijiet tradizzjonali jew inkella il-laboratorji li aħna qed inseħħulhom laboratorji però fil-verità huma restaurants attrezzati, equipped b'kollox, b'teknoloġija latest technology fej jidħol l-outlets, nkunu nistgħu ndawruhom f'dan il-campus, il-ġid kemm sew Malta, kif ukoll dawk l-istudenti li jiddeċiedu jagħmlu dan il-kors f'Għawdex f'livell ta' ċertifikat. U mbagħad aħna għandna il-qafas neċessarju sabiex inkunu nistgħu nassistu wkoll l-istudent dak l-istudent li forsi għadu mhux deċiż. Għandna l-career guidance, għandna fiħdan il-Dipartiment ta' Reġistrar li jkun jista' jagħti informazzjoni neċessarja u jigwida lill-istudent fil-qasam li hu jixtieq u li jaħseb li jista' jkollu karriera fis-settur. Fil-programm ħidmietna tal-lum iltqajna mal-Food and Beverage Manager u kif wieħed jista' jidħol f'dan ix-xogħol. Għal aktar informazzjoni, segwu l-paġna tagħna ta' Facebook Ħidmietna. Għamlu appuntament ieħor għal-mana għal ħidma oħra l-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin.